Is-sibt filgħodu fuq Radio Malta s-Segretarju Permanenti fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Joyce Cassar akkużat lill-Union Maltija l-Allema b'intimidazzjoni waqt li kienu għaddejjin in-negozjati. Cassar qiegħda tmexxi n-negozjati mal-MUT dwar il-pagi u kundizzjonijiet tal-ħaddiema tal-MCAST. It-teddejt ma sarx min-naħa tagħna, it-teddejt sar. Ġifieri l-intimidazzjoni, ngħidu l-intimidazzjoni saret. Meta aħna nitolbu biex njifqu d-direttivi li qegħdin nimxu fil-qbil li għaddej. U l-Union tinsisti le. Meta aħna ngħidu ejja minna progress u meta nisma' l-prinċipal tal-MCAST kważi jitkarrab bil-ħniena biex isiru l-gradwazzjonijiet u jgħidu le. Meta jedduna f'kamra diħa ngħidha għax di saret u għandi x-xhieda li saret, meta xi ħadd jibda jeddet, isma' toqgħodux tinsistu li le għax il-protesti jistgħu jkomplu u taf x'jiġri mill-protesti. F'kummenti ma' TVM News iżda l-President tal-MUT Marco Bonnici ċaħat li jingħad dan id-diskors mill-Union. Assolutament mhuwiex minnu, dan huma negozjati li bħal kull tip ta' negozjati ikollok il-pożizzjonijiet taż-żewġ partijiet, aħna għandna l-pożizzjoni tagħna bħalma il-gvern issa jidher li għandu l-pożizzjoni tiegħu, però dan mhix kwistjoni ta' min qed jeddet il-min u min qed jgħid xi il-min. Dan huma negozjati u aħna għandna l-pożizzjonijiet tagħna li aħna ovvjament is-saħħa tagħna hija bid-direttivi u aħna meta il-gvern qalilna ħares ħatirtirawhom id-direttivi aħna tnilhom kif ikollna ftehim nirtiraw id-direttivi. Dak huwa d-diskors li għadna dejjem. Iġir ma kienx hemm diskors fis-sens ta' jekk ma taqblux inkomplu l-protesti u l-protesti naraw fejn waslu? Le, assolutament qatt ma kien hemm dak it-tip ta' diskors. Is-Sinjura Cassar qalet li l-Gvern kien kapaċi jasal fi ftehim ma' 10 unions li jkopri 33,000 ħaddiem u unions oħra fuq livelli settorjali. Qalet ukoll li l-Gvern wasal fi qbil mal-MUT fuq diversi punti bħal tnaqqis fid-daqs ta' ċerti klassijiet u li jonqos is-semestru. Argumentat li l-Gvern qed joffri pakkett finanzjarju pjuttost kbir lil ħaddiema tal-MCAST li iżda l-Union mhix taqbel miegħu. Minnaħa tiegħu is-Sur Bonnici akkuża lil Cassar li trid li l-Union tirtira d-direttivi u fl-istess waqt li mhix taċċetta l-proposti li għatfadal fuq il-mejda ta' diskussjoni minnaħa tal-Union. Is-Segretarju Permanenti għalqet l-intervista billi għamlet appell sabiex il-Union tirtira d-direttivi speċjalment fid-dawl tal-progress li sar fl-aħħar żmien. Is-Sur Bonnici appella biex jieqfu l-attakki mill-Gvern għax jekk se jattakka l-Union se tattakka lura. Illum ukoll l-MUT ddikjarat tilwima industrijali fl-ITS fejn qalet li hemm ftehim kollettiv li ilu 3 snin skadut.